Skont il-Purchasing Power Standard tal-Unjoni Ewropea, ċittadini Maltin gawdew minn orħos prezzijiet tal-elettriku fost l-istati membri kollha fl-ewwel nofs ta' din is-sena. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Minnhom jirriżulta kif skont il-Purchasing Power Standard għal kull 100 kW fis-sija il-livell f'pajjiżna u ta' 13.68 li hu l-inqas ammont li qed jinġar mis-27 poplu fl-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li grazzi għas-sussidji qawwijin tal-Gvern fl-aħħar snin il-familji u anke n-negozji f'pajjiżna igawdu mhux biss minn prezzijiet orħos tal-enerġija imma wkoll l-akbar stabbiltà. Fil-baġit ta' tnejn il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana wkoll ħabbar li l-prezzijiet tal-enerġija sibqgħu stabbli għal sena oħra. Bis-sostenn nazzjonali l-prezzijiet tal-elettriku flimkien ma' dawk tal-fuels, iċ-ċereali u l-aktar affarijiet essenzjali inżammu fl-inqas livelli anke fl-ar kriżijiet internazzjonali bħall-pandemija u l-gwerer. Differenti mill-bqija tal-pajjiżi Ewropej li għabbew tali piżijiet fuq il-popli tagħhom. Skont l-istess statistika tal-Eurostat, l-ogħla prezzijiet tal-elettriku fl-ewwel nofs ta' din is-sena ġew irreġistrati fir-Repubblika Ċeka, il-Polonja u l-Italja.